Dan it-tmiem il-ġimgħa kienu bosta dawk li marru igawdu wkoll mill-film lokali, film Malti li nħareġ propju dawn il-ġranet, Limestone Cowboy, mill-programm qed jerġgħu jingħaqdu Carlos Le Battista u Davide Tucci. Kif intom l-ewwel ħaġa? All right. Buongiorno. Mela boħra grazzi tal-li ġaj studentna, grazzi. Mela, ekk huwa fil-fatt issa wara l-ewwel weekend ta' dan il-film, x'tip ta' rispons, feedback kellkom fuq dan il-film? Mela ma ntoġob xejn, ħadd ma. Le, sejjer tajjeb. Għandek karattru partikolari, Davide. Karattru tal-ġent, ngħidlek. Partikolari, grazzi. Diplomatiku ħafna. Forsi, il-radio, ġifieri. Le, il-film sejjer tajjeb, ħafna tintlaqa' tajjeb, we're very happy. Ovvjament jiena inħeġġeġ in-nies jaraw għax huwa film Malti fejn Malta tiffiċċja bħala Malta huwa l-istorja Maltija u we're very happy with what's happening. Xaġa punt interessanti li kat l-istorja Maltija fil-fatt hawnhekk immissu minn diversi aspetti ta' Malta tal-imoddi, nitkellmu fuq il-Knisja, nitkellmu fuq il-politika, ma bżajtux twaslu l-istorja ta' Malta fuq l-iskrin, jiġifieri ħatmu llum il-ġurnata kulħadd jaf x'inhi l-istorja. Però għattuha wkoll. Forsi punti li nislu kol bissima dan Karist kellu karattru partikolari u f'kull elezzjonijiet normalment ikollna minn daw it-tip ta' karattri, però kien jgħix dinja għalih. Il-film huwa fuq il-fenomenu tal-clown politician kif qed inti li dejjem kull elezzjoni jkollna karattru li u Karist huwa personaġġ vera kif qed tajt kuluritu ma jistax ma tħobbux. Però mbagħad tittara wkoll il-perikli u r-realtajiet ta' dan Ma tistax ma tħobbux minn meta tħares leħ minn barra, ma n-nies li qegħdin fiċ-ċirku tiegħu mbagħad dik hija sitwazzjoni differenti, sitwazzjoni jibsa, sitwazzjoni li mhux għal kulħadd forsi li jrid jaffaċċja din il-persuna li qed jgħix fid-dinja ma mhux qed jgħix fid-dinja fl-istess ħin. U Davide il-karattru ta' Davide huwa t-tifel tiegħu John u l-iktar li jibgħati meta jara l-missieru jiġi fit-situazzjoni li jispiċċa fija, ovvjament ma xnajt ħafna. Ekku, fil-fatt hemm emozzjonijiet, forsi dak li jkun it-tifel iħossu forsi imbarazzat mill-attitudni tal-missier, ġifieri. Hawnhekk kellek toħroġ ċertu emozzjonijiet, Davide, fil-fatt inti qed bagħti ċertu konsegwenzi u fl-istess ħin qed jeffettwaw ukoll ir-relazzjoni mat-tifel tiegħek f'dan il-film, ġifieri. Fil-film John il-karattru tiegħi mhux tal-li għandu missier li qisu ibnu għax jiddependi minnu wkoll, imma għandu iben ukoll. John irrid ikun il-missier għall-ibnu li Karist ma kienx għalih. U dawn huma d-deċiżjonijiet li jittieħdu ma' żmien ma' kif John jikber missier li ma tantx huwa forsi gburi tiegħu, imma ħafna drabi daw l-affarijiet waslu għal żewġ options, waħda huma li jaċċetta li l-persuna taċċetta l-missier jew is-sitwazzjoni kif inhi u tgħix ħajtu normali għax m'għandha l-ebda kontroll fuq, u l-oħra hija li titfa' maskra u tipprova tkun persuna li m'intix. Issa John nażel it-tieni option, tefa' maskra li fil-film narawha tiġi imnaqxa u taqa' bil-mod. So, il-film iwassal għal John id-deċiżjoni l-eventwalità li fl-aħħar dil-maskra jew tittaqa' jew titaqa'. M'għandux għażla. Jew tkissru, jew tkissru fl-aħħar mill-aħħar. Il-film qasqastu minnu kemm il-darba, ġifieri fajtu tirranġaw, fil-fatt kif għandna l-aħħar darba meta tkun ġej mid-dinja tat-televiżjoni għad-dinja. Però użajtu t-teknoloġija taċ-ċinema hija differenti minn għall-mod kif tiġbed l-angoli u kollox. Ekku, eżatt, fil-fatt Abigail id-direttriċi ħadmet apposta biex ikun film għal big screen, il-film huwa ċinematografiku ħafna. Abigail għamlet biċċa xogħol kbira, it-tim kollu, u nirringrazzjahom minn hawn it-tim, il-cast, il-crew, għax min kien fiha jaf eżattament kemm kienet avventura sabiħa, però iebsa u diffiċli u sfida. Kienet sfida kbira. Kollox għadda buċċiġit tengod u ħareġ tal-film. Davide, ħassejta differenza mit-televiżjoni għax-ċinema naħa tiegħek? Inti ġieli għamilt affarijiet oħra wkoll. Le, ma tantx inħoss differenza bejn proġett u ieħor li jinbidel minn naħa tiegħi l-unika bidla li nara teatru għax kollox irid ikun scaled, jiddependi fuq it-teatru, anka t-teatru, jekk taħdem is-San Ġagbu mod, taħdem it-teatru Manuel mod ieħor. Imma mill-televiżjoni għall-film ftit huma differenzi, kemm jista' jkun nipprova naħdem żgħir kemm nista' jiena personali dejjem għax nemmen li speċjalment tal-film u għat-television emozzjoni ħafna drabi taħsibha biżejjed, m'għandekx għalfejn
titħaq jekk qed titħaq minn għajnejk ħafna drabi speċjalment close-up biżejjed. U nipprova nagħmel l-affarijiet reali kemm jista' jkun, jekk il-karattru qed jgħaddi mument ferħan, nipprova nkun ferħan vera, fimt? Ħalli mbagħad l-emozzjoni titrasmetti fiżikalment. Sa li joħroġ fiżikalment ma tantx noqgħod naħseb fuq u għax mbagħad jekk xi ħaġa ma taħdimx tajt id-direttriċi jew. Mhux hekk. Imma ħadd ħafna piċċi naħdem ma' Davide vera faċli, Davide jieħu direction u għandna relazzjoni vera tajba. Veru, come on, verità ngħid. Għad nitkellmu issa fuq l-istess mistoqsijiet nej, però minn punt differenti ta' Davide bħala attur minn Carlos bħal naħa tal-produzzjoni. L-iktar sfida li kellkom f'dan il-film. Ma nafx hekk l-istess ħaġa jew sitwazzjonijiet differenti. Age before beauty, ngħidu hekk tajjeb. Mela, definitely mela. Thank you, David, kompli sejjer hekk. Ma nafx hekk raġel naħdu flimkien. Mela, bażikament ħanajdlek, aħna kif kitibnieh dal-film jiena John Malija u Abigail ħloqna l-istorja flimkien u mbagħad jiena u John tibna l-iskript u Abigail teditjaħu u nibnu flimkien. Dik kienet sfida kbira x'kienet diffiċli ħafna tagħżel x'tneħħi mill-film tpoġġi u anke wara li sar il-film meta konna f'filmi għajnieh kien ħafna materjal u hemm kunċett fi storytelling jgħidek kill your babies, ġifieri jekk xi ħaġa ma taħdimx għall-istorja tajba kemm tajba tala rasa u dik kienet vera diffiċli. Dik minnaħa bħala storytelling. U mbagħad minnaħa bħala produzzjoni jiena u Gianni spiċċajna l-arts department, ra kollox aħna. Għamiltu biċċa xogħol tajba. Għamilna imma kważi mitna kemm il-darba daf, kważi u meta tngħidu kważi mitna. Il-darba kellna xena pereżempju ridna ndaħlu dajsa ġo dan l-ar biex nieħdu xott minn fuq għax kien toqba fil-blat biex daħħalniha lid-dajsa bweda. U mbagħad għamilna xi tliet induru magħha m'għandniex kienet avventura vera sabiħa, però vera. Konna jżel konna xejn iktar imġin dak iż-żmien. Davide minna ħatijak. Minna ħatijak l-ikbar sfida għall-karattru ta' John kienet li juri dawn l-emozzjonijiet kollha li kienu għaddejjin minn moħħu emissier u t-tifel, reputazzjoni tiegħu, ix-xogħol, id-dar. U fl-istess is-sitwazzjoni tal-mass meetings u kif fl-istess ħin jiprovajżhom dil-maskla. Ġifieri dik kienet l-isfida li juri dawn l-emozzjonijiet kollha, John fl-istess ħin u qed jipprova ma juri xejn. Ekku. Maskla fuq il-maskla. Eżatt. U għala toħloq ukoll dak l-aspett li n-nies jibdew jifmu u fil-li jissimpatizzaw ma' John, fil-li forsi juru dik daqsxejn rabja. Żgur, Il-karist jiena rajtu bejt li titħaq b'karist sa ċertu punt, fejn qed tissimpatizza miegħu, ġifieri qed nipprova tifhem il-John, ġifieri l-emozzjonijiet ikollok dik il-bissima għal mod kif qed jirredikolah, però fl-istess ħin għandek dik ir-rabja għal mod kif qed jirredikolah. Ġifieri l-emozzjonijiet huma u fil-fatt kien wet mill-isbaħ films naħseb li rajt f'Malta, ġifieri mhux għax wiċċkom għax mexxej ħafna u tant hemm emozzjonijiet fih li jien tal-parir il-kapaċità raħ anki darbtejt li għax aspetti li żgur ma tirrealizzaħħomx għax tant tibda minn ħaġa l-oħra għandi nitħaq bih il-karist għandi dispeċini daw l-oħrajn qed jiżżuffjattaw bih, qed nitqu għax qed jiżżuffjattaw bih għandek ċertu rabja ġabi. Xogħol tajba ħafna wkoll, Karist, Paul Portelli, Paul Xilja bħala Tommy, Mark Doneo bħala papa ta' Karist kien għadu tifel. Kenna tim vera tajjeb. Xi miss malaj wara Limestone Cowboy. Bil-mu. Tudux tajdolna. Le, palissa qed naħdmu fuq proġetti ġodda, up and coming, għandna TV series ġejja, mbagħad għandna TV series oħra. Però dik għada kollox għandha reps. Ekku. Għalissa nħidu break żgħir. Però dak jidħol fil-faċli ta' Take Today ikun hemm l-aġġornamenti ħanajdu hekk ta' dak kollu li jkun hemm. Awguri għal din il-produzzjoni u koll għal dak kollu li ġejjin. Grazzi ħafna tal-lum kontu miegħek. U bekk ġejna fit-tmiem edizzjoni oħra tal-programm Nitfa' Kultura l-appuntamenti għal mokom huwa proprju għal fl-istess ħin jiena Fredrik Zammit insemmilkom.